Ir-rilokazzjoni tal-immigranti mhix is-soluzzjoni kollha fil-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Għal dan il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Evarist Bartolo fil-Parlament meta ġew diskussi l-estimi finanzjarji brabta mal-baġit għal dan il-Ministeru. Qal kif l-Unjoni Ewropea imxiet pass il quddiem bil-patti ġdid dwar l-immigrazzjoni li tħabbar mill-Kummissjoni Ewropea. Iżda qal li dan mhux biżżejjed, tenna li l-ħidma mill-Unjoni Ewropea trid tkun sabiex ikunu mejjuna l-pajjiżi Afrikani. Irridu nkomplu naħdmu biex namlu ċara, jiġifieri meta aħna ngħidu li issa qegħdin fl-Unjoni Ewropea, anke fl-Unjoni Ewropea, mhux sempliċement ninġarru mal-kurrent, mhux sempliċement dak li jsir benfatt, kull pajjiż fl-Unjoni Ewropea ifittex l-interessi u l-ġid tiegħu u aħna kiridu nagħmlu, nfittxu l-interessi u l-ġid tagħna. Min-naħa tiegħu, is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej, Stefan Zrinzo Zoppardi, qal kif matul din is-sena pajjiżna ġab l-aħjar pakkett possibbli ta' fondi Ewropej, id-doppju ta' dak li ġab Gvern Nazzjonalista fl-2012. Qal kif bħalissa għaddejja ħidma sabiex jinqasmu l-fondi. Però issa qudiemna għandna sfida ġdida, sfida importanti kif aħna se nkunu qegħdin nonfqu il-flus illi ksibna. Matul id-diskors tiegħu, is-Segretarju Parlamentari Zrinzo Zoppardi semma kif il-fondi Ewropej jintużaw sabiex jgħinu liż-żgħażagħ u l-familji. Qal ukoll li dawn il-fondi qed jgħinu wkoll sabiex jiġu salvagwardjati l-impjiegi tal-ħaddiema f'dan il-żmien ta' sfida. Semma wkoll kif pajjiżna huwa preparat għal kull xenarju possibbli f'dak li jista' jiġri fir-relazzjonijiet bejn l-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit.